Id-devastazzjoni li rajna ħalliet impatt kbir fuqna, sakemm konna l-Ukrajna spiċċajna taħt attakk mill-artillerija Russa. Dan sostnew Neil Camilleri u Giuseppe Attard li huma żewġ ġurnalisti li jagħmlu żewġ dokumentarji fuq l-atroċitajiet li ġabet magħha l-gwerra fl-Ukrajna. F'intervista ma' Net News huma qalu li xtaqu jagħmlu dan il-vjaġġ sabiex juru verament xi tfisser li tgħix f'pajjiż li jkun fi gwerra. Deċidejna li mmorru hemmhekk ma kienx xi ħaġa faċli, kienet esperjenza tal-ewwel darba lina. Mhijiex faċli li ma jkollokx kuntatti speċjalment u li taqbad u tmur hemmhekk, però konna fortunati, għamilna ħafna kuntatti, għamilna ħafna ħbieb u blajnuna tagħhom irnexxielna nibdew nesperjenzaw u fuq kollox iktar importanti nirrapportaw u nwasslu lill-qarrejja tagħna u Malta xi tfisser verament li pajjiż ikun fi gwerra. Matul il-vjaġġ tagħhom huma żaru diversi żoni fl-Ukrajna fejn iddokumentaw kif in-nies li baqgħu hemmhekk qegħdin jgħixu, kif qed jaħdmu t-tobba, soldati, volontiera fost oħrajn. Iddokumentajna diversi nies, volontiera, soldati, tobba, residenti ta' żoni li huma affettwati ħafna bil-gwerra. Hemm ukoll esperjenza kera li kellna aħna fejn aħna stess ġejna taħt attakk mill-artillerija Russa. Waqt din l-intervista Neil u Giuseppe spjegaw x'impressjonhom waqt li kienu hemmhekk hekk kif id-darbtejn li marru flimkien raw atroċitajiet li huma se jinsew qatt huma qalu li xi drabi l-isplużjonijiet ikunu kontinwi fejn saħansitra kienu jsibuha diffiċli jisrieħu għaliex kienu jinkwetaw li minn ħin għal ieħor imutu. Id-devastazzjoni rajna l-ewwel darba kien tal-blieħu jiena dik hija ħaġa li dejjem ħanibqa' niftakar fiha. It-tieni darba qatajna iktar ħin mas-soldati u għexna magħhom, irqadna magħhom, kienna magħhom u dik ukoll kienet esperjenza fiha nnifisha. Preżentament dawn iż-żewġ ġurnalisti li huma magħrufin ukoll bħala Unhidden Stories ippubblikaw żewġ dokumentarji. Lan ta' dawn id-dokumentarji huma sabiex jinġabru fondi għan-nies tal-Ukrajna. Dawn il-drabi li morna żorna diversi postijiet u id-darbtej li morna flimkien iddeċidejna li l-materjal kollu li ġbidna hemmhekk u l-intervisti kollha li ħadna niġbruhom f'żewġ dokumentarji li dawn għamilnihom b'mod volontier u l-iskop primarju huwa li nagħmlu fundraising għan-nies ġol-Ukrajna li huma fil-bżonn. Huma qalu li fi żmien li ġej se jerġgħu imorru lura l-Ukrajna sabiex ikomplu jwasslu l-aħħar rapportaġġ dwar il-gwerra.